Anki qabelkom ħalli-liegħom. Għana blaq għara, ovvjament għal-xiex għal-jum. Għarallu. San Valentino! Xorta, jek taraw xaħġa bati dan għajmen għallum. Ħilom ħataljenom il-lum fuq l-imħabba. U sinjuri, biex nibdew mal-lew, minna programmet li, għor titħattu fuq dit il-mħabba u peress li l-lum u għal-jum tal-mħabbubin, morna f'ċentru tal-anzjani, batna l-dan il-tfajje. L-anzjani su dipartimenti. U għax mawx il-raġġu, tajjeb. U jkolli nammetti li tal-limt ħafna minna. U għadlilom jtuna pariri fuq l-imħabba, tajjeb, wara li jiexu. Irnexxielhom idumu daqshekk minn da ma xem minn ukoll tilef il-partner tiegħu ma ħanorikom għax. Ninsab Marsa Skala fl-Active Aging Center u għajdu li jentom fjum San Valentino jekk ma tismax minn klim ix-xieħ żomm fih jgħidu, ġifieri l-pariri dwar l-imħabba mandaw in-nies iridu noħduhom. Illum jum San Valentino u jiena ġejt għal naqra pariri dwar l-imħabba. Inti x'ismek? Koni. X'parir ittini biex inżomm l-imħabba f'ħajti? Timsa sinċir marmara. San Valentino toħdu la bukket fjuri. Il-fjuri joddu. Mela xil-nisa ħijamlu ħafna li-jom. U tija xi ħag kbira. Xirrit inkun? Onest. Onem ma nikdib xej. Le. Naqqas waħda żgħira. Xej, gidba żont għax tgħidu li. Ma żomm waħda jien ġieli saqsini tgħidli f'din libsa nider ħoxna, hemmhekk għandi nikdbilha. Le, kif tkun ħoxna jgħidilha ħoxna. Ngħidilha, bomba. Immejja tini parir biex nagħmel 52 sena x'irrid nagħmel. Itlob l-alla li jagħmlek trux, ħalli ma tismax. Paċenzja. Paċenzja kbira. Paċenzja. Kbira. Itallem tejtiba, Da sek, ma għandek raġun u tirranġa. anke jekk ma jkollix. Għakek ma kollek. Alright, ftemna. Paċenzja, għadu kien jitlali malaj, imma għatma ġelidna ta' rispett. Tati, il-mħabba hija. Tati, jien nati, nofs il-paga anke iktar ġieli, inkollu nati, inkollu, Ma jina minna ħatu jgħati li ju. Mela tajjeb sejra, mela intom tirċievu, L-bniedem għandu kun sinċir, iħobb il-xulxin, dejjem, u fejgolhom naqra difettek ta' xulxin jirranġaw malaj. Eżempju, jiena id-difett tagħha sewwa illi tixtri wisq ħwejjeġ, imma kif ħan irranġa ħfiera. Ma nistax ngħidlek dik għax għandi tfal. Xapakolik. Ġifieri għax-xejn. Paċenzja. Paċenzja miż-żewġ naħat, u. Miż-żewġ naħat, ekku. Għadu miegħek. Mela, nżoħalla. Ma sabx oħra. Naħseb le, ma. Allura x'taħseb għal xi jibqa' miegħek? Mhix għax nirrispettaw il-xuxin. Inti fuq l-imħabba, kif inti? Fuq l-imħabba u kemm inħobb ma jiena Madonna l-kulħadd. Kull parsa għajta raġel. Għadek hemm. Madni u għejja. Enti kif aħna fuq imħabba? Imħabba bħalissa kollox riqet għaddi. Għandek bżonnu għall-imħabba jew naddu? Bil-forsi kollok xi ħaġa. Għal San Valentino għax ma nistgħux ngħidu xew ta' tqarbin tajjeb, ħantikom bewsa kull wieħed u ndabbar rasi. Ma xi tidik dar. Regali, għasnajdlek fejn mor moħħi, ma bewsa lilek. Oħra lilek. U għanditni oħra n-naħa l-oħra, sejr induru, ċaw. Uħu dak kien il-program, illum ma kienx ħafna sinifateti għax għalina daw il-pariri u daw l-esperienzi kienu biżejjed siwja li ħaqna ntuhom shooter sħiħ għalihom. U anka xaħna, l-anzjani nemmnu l-għandhom ruol fis-soċjetà tagħna tal-lum. Għax ngħidlek l-anzjani ta' żmien issa li ġejjin huma differenti. Għax l-anzjani tal-lum, anka titkellem magħhom jgħodu juru kara, ara dar ritratt meta konna fl-indipendenza, da meta ħriġna dħalna fl-Ewropa, jenna f'għandhom ħafna xi jirrakkuntaw. Ir-ritratti tal-anzjani ta' żmien issa se jkunu, ħafna selfies fuftehom hekk.
Ikun għatantom iżġejżi tu xoftejom. Eżatt, jew xi platta li keda, da xinu għanna dal-breakfast. Jew xi Li ħadna minn dik Xi il-lukanda. TikTok jagħmlu xi mossa. Imma insomma. Dak kien il-programm ta' San Valentino tal-lum. Inħobbukom u daqs kemm inħobbukom li xtuqu nagħtukom ukoll żewġ biljetti. Ħankun rebħu lil xi ħadd minnkom żewġ biljetti għal show Ta' xejn hekk? ta' Dannu Santa l-aħħar le mhux ta' xejn. Fil-kummenti jiktbulna xi tfisser li mħabba għalikom. U xi ħadd ħerbaħ żewġ biljetti.